il-papà ta' Jonas ġejja hawnhekk. Isma' tafux ismu papà ta' Jonas? Ajma Dari! Ajma! Dari, Jonas feċċetti, Dari, anka li spalti, lajtili, minn posta. Isma, bravu, għax inkella tfal ma jħutux peċin jaraw fil-program. Isma' Jonas, isma'! Ija, isma' ma biex ħanilabbu. Ejja biex ħanilabbu. Fejtela fuq Dari papà jaħsammu daru. Ajma Dari! Ajma Dari! Ejja nitkellmu ma' fitu. Wara x'għandna bħala tfal. Qed taraf dak taxxajtulu jien ukoll dak kif jara kif jagħmel dak. Ara fejn tara tfal it-tifel nagħmlu hekk. Kif fejn tara t-tifel Superman! Bumma! Għamel bumma. Superman bumma. Superman fuq dar il-papa. Superman fuq dar il-papa. Ħalli għal-portiera. Ħalli għal-portiera. Ajma Dari, ajma Rukkel ta' Dari. Kif tela fuq. Ċerta manda kuċċab sabiħ kont, għandu migru sabiħ, grupu. Na, għalfet tamel, kam, da mislekin. Mislumniħu, mislumniħu. Aksaw! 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 Tappis għallek il-papà! Tappis! Tappis għallek il-papà! Tappis, għallek tappis! Għatwaqqa kamera! Oh, ma topto! ċema tappis bito! Għatwaqqa il-kamera! Għatta mill-li zappitu ġani! Għaw tfal! Għanet fotax biex! Jonas mux jgħid bravo! Mux jgħid bravo inti għalet full radio! Jonas! Mija! Għalet tafni widnik! Kira kol! Tifel kemm nħobbu jien kemm bojiġ ta' tifel. Kemmu bojiġ ta' t-xar, kemmu seksi. Kemmu seksi t-tifel, ux vera tfal. Ux vera kemmu seksi t-tifel. Wow.